Għaċ-Chairman tal-PBS l-istazzjon nazzjonali huwa stazzjon imparzjali u qatt ma ħares lejn wiċħadd. Huwa stazzjon imparzjali iwassal l-aħbarijiet kif suppost għandhom ikunu mingħajr ma jħares lejn wiċħadd. Iżda l-inkjesta pubblika li ġiet ippubblikata il-ħamis għandha fehma differenti minn dak li qal Mark Sammut. L-inkjesta pubblika speċifikament tgħid li x-xandir pubbliku kien naqas mid-dover tiegħu ta' imparzjalità meta ma kienx korrettament u adekwatament irrapporta u tratta l-allegazzjonijiet serji ta' korruzzjoni li ġew żvelati b'riżultat ta' ġurnaliżmu investigattiv. Iżda quddiem dan kollu Mark Sammut ma kellu ebda tweġiba x'jagħtina, tant li għal darba darbtejn ma weġibx għal mistoqsija li għamillu Net News. Bħala stazzjoni ma tħoss li kontu responsabbli ħadd tieħdu responsabilità għal dak ħarġ fir-rapport. Diġà spjegajtlek. Ma tlix jifewlek, ħadd tieħdu responsabilità jifewlek. Diġà spjegajtlek mistoqsija ta' qabel. Mhux wara ma tixtieq tweġibni kux jifewlek, ħadd tieħdu responsabilità. U hekk kif il-ġimgħa saret konferenza tal-aħbarijiet fejn matula tnieda il-proċess għall-identità ġdida tal-istazzjon nazzjonali, skont iċ-Chairman tal-PBS ma kienx hemm finanzjament addizzjonali sabiex jibda dan ir-rebranding. Tgħidilna bħortu kemm ħajkun qed jiswa dar il-branding? Branding bl-istess nies li għandna, kollox li għandna bħal ma jiġri qabel. Finanzjament ġodda mhux ħajkun hemm tgħidli inti ġieri. Sa m'hemm xejn ġdid. U minkejja l-istazzjon nazzjonali jingħata għajnuna finanzjera kbira mill-Istat, xorta qed jagħmel ammont kbir ta' dejn. B'Mark Sammut ma jiġħadx li dan huwa minnu. Aħna bħalissa għaddejjin qed nagħmlu reorganization, ħanippruvaw kemm jista' jkun l-istazzjon ġibu streamlined lej u isu business concern. Marija Franca Lanza, Net News.